sanissimo, kelli min allum fiskin. Il-kelma tijek uniddaw, Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Illu nsejrin nagħmlu l-quddisa tal-Beatu Carlo Acutis. Dan twilet fit-3 ta' Mejju 1991 ġewwa Londra. U aktar tard mar joqgħod mal-familja tiegħu ġewwa Milan fl-Italja. Sa minn ċkunitu wera mħabba speċjali l-Ewkaristija u anke lejn il-Madonna. Huwa kien jieħu sehem fil-quddiesa u jitqarben kuljum, jitlob ir-Rożarju u jgħaddi l-ħin jadura lil Ġesu fit-tabernaklu. U kien jgħid li l-Ewkaristija hija triq tiegħi għall-ġenna. Kellu wkoll imħabba speċjali lejn il-foqra u kien jipprova jgħinhom b'kull mod li jista'. U għaref kif kien fit-teknoloġija huwa uża il-kompjuter biex jgħallem u jagħmel lil Ġesu aktar magħruf u maħbub. Ta' 15-il sena dan huwa intlaqqat minn marda tal-lewkemja li ħażditlu ħajtu fi ftit jiem. Offra d-batija tiegħu għall-Papa u anki għall-Knisja u qabel ma miet qal semmut ferħan għax qatt ma ħlejt minuta biss minn ħajti fl-affarijiet li ma jogħġbux lil Ġesu. Miet ta' fama ta' qdusija fit-12 ta' Ottubru tal-2006 u fuq ix-xewqa tiegħu stess ġie midfun fil-belt ta' Assisi. Ġie ddikjarat beatu fl-10 ta' Ottubru tal-2020. Għalhekk ħuti jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa kif inhu xieraq. Narbu ftit il-kuxjenza tagħna, nitolbu maħfra sinċira lil Alla. Inti salvazzjoni ta' min jittama fik mulej ħniena. Inti tama ta' min imut fidejk Kristu ħniena. Inti jena tal-qaddisin kollha mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna d-nobietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu il-quddisja għal bżonnijiet tal-familja għat-tard. O Alla, inti li taf kemm aħna bnedmin dajfa, tajtna l-qaddisin tiegħek b'eżempju u għajnuna għalina ħalli nimxu fit-triq tas-salvazzjoni. Fit-tiba tiegħek għamel li aħna nagħtu ġeħ lill-Beatu Carlo Acutis fit-tifkira tad-daħla tiegħu fis-sema, nitħeġġu mill-eżempji sbeħ tiegħu u nersqu aktar lejk bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix fi saltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Ittra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Eżis, jien ma nistħix mill-Evanġelju għax l-Evanġelju hu qawwa ta' Alla għas-salvazzjoni ta' dawk kollha li jemmnu. L-ewwel il-Lut, imbagħad il-Griegi, u fih tidher il-ġustizzja ta' Alla minn fidi għal fidi, skont ma hemm miktub, il-ġust jgħix bil-fidi. Il-korla ta' Alla tidher nieżla mis-sema fuq il-ħażen u l-inġustizzja tal-bnedmin li jżommu l-verità mjassra bl-inġustizzja. Għax dak li wieħed jista' jaraf minn Alla kien, iva, irrivelat lilhom, Alla stess urjulhom. Il-kobor tiegħu li ma jidirx, jiġifieri s-seta tiegħu ta' dejjem u d-divinità tiegħu huma setgħu jarfuh sa mill-ħolqien tad-dinja permezz tal-ħlejjaq u għalhekk
m'għandhom ebda skuża. Imma qatt li lill-Alla għarfuh huma la taw ġieħ ta' Alla li hu u lanqas raddewlu ħajr. Għal kuntrarju, moħħhom intilef fil-bluwa u qalbhom bladen id-dalmet waqt li riedu jagħmluha ta' orrif blieħu u bidlu l-glorja ta' dak Alla li ma jintemx ma' sura ta' xbija ta' bniedem li jintem, tal-asafar, tal-bejjem berba saqajn, tas-srieb. U għalhekk Alla irħihom għal ġibdiet ħżiena ta' qalbhom biex nitsu u waqqgħu fil-għajb lil ġisimhom stess bejniethom. Il-verità ta' Alla bidluha ma' gidba u taw il-ġieħ u l-qima tagħhom lil ħlejja floq ma tawhom lil ħallieq li jkun imbierek għal dejjem. Amen. Il-kelma tal-mulej. Ismawiet ixandru il-glorja ta' Alla. Ismawiet ixandru il-glorja ta' Alla. Ismawiet ixandru il-glorja ta' Alla. Emili deħ tħabbar il-firxa tas-sema. Jum lill-ieħor jagħti l-aħbar, lejl lill-ieħor iwassal it-tarif. Ismawiet ixandru il-glorja ta' Alla. Ma hemmx aħbar u anqas kliem, ma hemmx leħen li ma jinstemax, ma l-art kollha jasal leħinhom, ma d-dinja kollha jixteret kliemhom. Ismawiet ixandru il-glorja ta' Alla. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-kelma ta' Alla hi ħajja u qawwija, tarbel il-ħsibijiet u l-fehmiet tal-qalb. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien waqt li Ġesu kien qiegħed jitkellem, wieħed Fariżej stiednu għandu għall-ikel. Daħal għandu u qagħad bil-qiegħda. Imma l-Fariżew staġeb meta ra li qabel xejn ma nħassirx skont ir-rit ta' qabel l-ikel. U l-mulej qallu: "U issa intom il-Fariżej, intom tnatfu t-tazza u l-platt minn barra, iżda minn ġewwa intom mimlija bis-serq u bil-ħażen. Kemm intom bla moħħ? Min għamel in-naħħa ta' barra m'għamilx ukoll in-naħħa ta' ġewwa? Mela għatu karità minn dak li hemm ġewwa u taraw kif kollox ikunilkom nadif." Il-kelma tal-mulej. Nagħmlu ħsieb qasir fuq il-Vanġelu. Mela eżis għalkemm ħafna mill-paġni tal-Vanġelu il-Fariżej huma murija bħala persuni b'atteġġjament negattiv lejn Ġesu. Imma l-Evanġelista San Luqa illum jippreżentanna n-numru ta' Fariżej li kienu jersqu lejn Ġesu u jistednuh saħansitra anke biex imur jikol għandhom. U hekk tulina din is-silta tal-lum, għalkemm waqt l-ikla Ġesu sapruħu iġġudikat minn dan il-Fariżej li stiednu meta ra li Ġesu ma kienx ħasel idejh għall-ikel. F'din l-okkażjoni Ġesu ħa din l-okkażjoni biex juri id-dnub tal-Fariżej. U x'kien id-dnub tal-Fariżew? Dak li għalkemm minn barra kienu jidhru nies tajba, imma qalbhom kienet imħasra. U fl-Iskrittura nsibu li l-qalb fl-Iskrittura hija il-post li minnu joħorġu il-ħsibijiet kollha tagħna. U għalhekk li Ġesu spiss jitkellem dwar il-qalb u għal dak li joħroġ mill-qalb tagħna dannu li jtebba dak li joħroġ mill-qalb tagħna. Dik il-qalb tagħna hija safja u tajba joħorġu affarijiet tajbin. Jekk tkun imħasra x'jista' joħroġ. U allura s-silta tal-lum
isservi biex naraw xem tassew f'qalbna u kemm tassew kif nidru minn barra jirrifletti dak li hemm fil-qalb tagħna. Għalhekk nitolbuh lil Ġesu ngħidulu, ħadd tkun il-preżenza tagħna mulej, raġġ ta' dawl u ta' ferħ għal min? Għal dawk li ngħixu magħhom. Bil-wieqfa. Il-mulejjat lil kull bniedem il-possibilità li jarfu jħobbu. Sabiex dan id-don iseħħ f'kull wieħed waħda minna, nitolbuh ngħidulu mulej, temm ix-xewqat tal-poplu tiegħek. Mulej, temm ix-xewqat tal-poplu tiegħek. Mulej qajjem fil-Knisja tiegħek għallima tas-sewwa u xhieda tal-imħabba sabiex ikun għad-dinja dawl li jdawwal u eżempju li jkaxkar lill-oħrajn nitolbu. Mulej temm ix-xewqat tal-poplu tiegħek. Wassal mulej lill-bnedmin kollha tal-art sabiex jarfuk bħala l-ħallieq u l-feddej tagħhom nitolbu. Mulej temm ix-xewqat tal-poplu tiegħek. Mulej għati lil daw kollha li ma jħossuhomx maħbuba, li jiggustaw l-imħabba mhix kundizzjonata tiegħek u jimlew il-vojt ta' qalbhom bik nitolbu. Mulej temm ix-xewqat tal-poplu tiegħek. Ejn mulej lilna l-koll, sabiex fil-waqt li nkunu sinċiri ma' kulħadd, ma nħallux il-verità tfixkel ir-rispett u l-imħabba ta' bejnietna nitolbu. Mulej temm ix-xewqat tal-poplu tiegħek. U fiskit nagħmlu it-talba personali tagħna. U Alla missier, il-jat li ma tridx id-dnub, ma tiċħat qatt il-maħfra tiegħek lil-midneb li jindem. Għat li aħna l-koll nieħdu mill-milja tal-grazzja tiegħek bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-imbit, ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu, kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-imbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna li uniedma quddiemek u għamel jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej minn ħżuniti, id-nob tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-missier li jista' kollox. Mulej aħna qegħdin fuq l-altar tiegħek l-offerti tagħna s-sakrifiċċju. Nitolbuk li tagħtina t-tieba sinċira bħalma tajt lil Beato Carlo Acutis biex bruħ safja u qalb imħeġġa niġbru ħsibijietna kollha fis-servizz qaddis li qegħdin nagħmlu ħalli niċċelebraw is-sakrifiċċju b'mod li jogħġob lilek u li jkun taġġita għalina bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżgħu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Mister Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox.
tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien raddulek ħajr. Lilek tfaħħar il-ġemma tal-qadisin fis-sema u l-ġieħ li inti tagħtihom għall-merti tagħhom u ġieħ mod lill-istess doni tiegħek. Inti tallimna bl-eżempju ta' ħajjithom u tieqaf magħna bil-għajnuna tat-talb tagħhom u aħna imdawrin minn sħaba kbira ta' xieda b'qalbna qawwija niġru t-triq li għandna qudiemna biex niksbu magħhom il-kuruna tas-seb minn suġa minn wart li qatt ma jidbil bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-anġli mal-arkanġli mal-ġemat kottrana tal-qaddisin intennu l-innu ta' tifħir tiegħek u ngħidu bla għeda Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, smewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewit, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewit. Qaddis tas-sew inti mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs raddi l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadurak. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi li ġraddi l-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu biex xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxarret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadurak. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu billi l-Ispiritu Santu jaqqadna b'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha. Niftakru fl-eżistana, fil-benefatturi tagħna u f'dawk l-irwieħ li m'għandhomx min jitlob għalihom. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sefħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġini mqazzom Malla Marija, ma' San Ġusepp Żewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek.
bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-Missierna ngħidu flimkien. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin-Alla l-ħajj bil-mewt tiegħek. Kif rid minnek il-Missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan l-ġisem u bid-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan huwa Kristu il-ħaruf talla li jneħħi d-nobiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol ta' is-saf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem.
Gloria lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Grazzi, Signor Alla, nitolbu. Aħna nagħtu ġieħ lill-Beatu Carlo Acutis fit-tifkira tad-daħla tiegħu fis-sema. Inti saħħaħtna mulej bit-qalbina mqazza li kienet il-għaxqa tiegħu fuq din l-art. Għamel li flimkien miegħu niġu ngawdu għal dejjem il-ġid li bil-grazzja tiegħek sa minn issa tajtna ħjiel tagħha bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Nfaħru lil Marija, tal-Alla u tal-bnedmin, nannula li zbaħanja bil-fer taqlub safin. Marija mħanina min qalbna nitolbuk, għallimna dejjem iżjed ta' wliedek inħobbuk. Morru fil-paċi ta' Kristu.